Is-sitwazzjoni tanti gravi li l-Malta ammettiet li anke l-extra cables fallew. Dan ħareġ waqt briefing ieħor tal-Malta fejn għal darboħra kollox qed jindika li l-gvern m'għandu soluzzjoni għal din il-kriżi li qed taffettwa eluf ta' familji. Dan hekk kif l-Malta u l-gvern qed jibqgħu waħlu fi sħana li qed nesperjenzaw bħalissa. Iżda waqt dan il-briefing l-Malta ammettiet li ma kinux preparati għal din is-sitwazzjoni hekk kif intqal li fix-xogħol li għaddej bħalissa qed jieħdu prekazzjonijiet sabiex ma jkonni situazzjoni simili għalli għanna bħalissa. Minnaħa l-oħra meta l-Ministru Mirjam Dalli kienet mistoqsija mill-ġurnalisti preżenti jekk tqis din is-sitwazzjoni bħala kriżi nazzjonali, hija qalet biss li din hija sfida fil-waqt li nfexxet f'attakki partiġjani. Apparti minn hekk hija evitata l-kollox milli twieġeb jekk se tirreżenja wara dawn il-problemi kollha li nqalaw fis-settur tal-enerġija. Waqt il-briefing li reġa' sar bla kameras, intqal ukoll li ż-żoni li għadhom milquta mill-tuħ tad-dawl huma l-Kalkara, Ħażabbar, il-Kottonera u diversi lokalitajiet fil-madwar, fil-waqt li għal darboħra l-Malta għadha ma tafx meta din is-sitwazzjoni se tirritorna lura għan-normal. Intant meta l-ġurnalisti staqsew dwar l-aħbar li xi ħaddiema ġew issuttati bil-bajt, l-Malta qalet li ma sar l-ebda rapport uffiċjali dwar xi ħaġa f'dan is-sens u tefed dubji serji dwar kemm din kienet aħbar vera jew le.